Bernard Gregg ġab miegħu passi pożittivi li jridu jitkomplew. Hekk saħaq l-editur online tas-sit maltatoday.com.mt Kurt Sansone meta tnejn filgħaxija kienet jagħti l-femmit tiegħu dwar l-ewwel mitjum ta' Bernard Gregg fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista, anke fid-dawl tal-fatt tas-surveys tal-aħħar 4 xhur li juru qabża sostanzjali fl-appoġġ għall-Partit Nazzjonalista u l-kap tiegħu, deskritt bħala pass fid-direzzjoni tajba. L-impatt ta' Bernard Gregg kien u ċifri juru da li uħud minn dawk li votaw li Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni tal-2017 u ma kinux komdi jgħidu li se jerġgħu jivvutaw li Partit Nazzjonalista tul dawn l-aħħar 3 snin, Bernard Gregg hemmhekk irnexxielu jagħmel gwadan, irnexxielu jikkonvinċi ħafna minn dawn in-nies biex jerġgħu jagħtu l-appoġġ tagħhom lill-Partit Nazzjonalista. Li għalkemm il-Partit Nazzjonalista ġab l-aqwa riżultat tiegħu tul dawn l-aħħar 3 snin, għad għandek parti sostanzjali tal-elettorat tiegħu li qed jgħid li mhux se jivvota. Jiġri hemmhekk sar pass, però dak il-pass jeħtieġ li jitkompla. Kurt Sansone qal li fl-aħħar mitjum Bernard Gregg adotta strateġija pjuttost aktar kawta, forsi strateġija li kellu bżonn il-Partit Nazzjonalista wara dak li għadda minnu, u għalhekk il-pass li jmiss huwa li l-partit jiġbed votanti ġodda. Sansone saħaq li Bernard Gregg jeħtieġ ifittex aktar li jħalli t-timbru tiegħu fuq il-partit u d-direzzjoni li jixtiequ waslu fiha, ħaġa kruċjali għax-xhur li ġejjin. Dan sabiex meta naslu għall-elezzjoni ġenerali oħra ikun f'pożizzjoni li jkun ta' sfida denja għall-Partit Laburista. Intervistat ukoll l-editur tal-Gazzetta llum Albert Gauci Cunningham li min-naħa tiegħu faħħar il-pożizzjoni li ħal-kap tal-Partit Nazzjonalista fuq kwistjonijiet sensittivi bħad-divorzju u l-pandemija COVID-19. Pożittiv ukoll il-pożizzjonijiet li ħa Bernard Gregg fuq ix-xhuz bħal divorzju, jidher li dik kienet nsejħula U-turn pożittiva li politiku jaraf li jbiddel il-pożizzjoni tiegħu wara li jkun tkellem ukoll ħass ir-realtà tan-nies bħalma ċerf li jagħmel Bernard Gregg fix-xogħol tiegħu bħala avukat huwa xi ħaġa pożittiva. Jidher li wkoll illi kien sensittiv ukoll lejn il-weġġat ta' diversi nies, speċjalment qraba u ħbieb ta' nies illi sfortunatament mietu waqt il-pandemija, għadhom qed imutu waqt il-pandemija tal-COVID-19. Gauci Cunningham appella l-aktar ottimizmu fiħdan il-Partit Nazzjonalista għaliex hemm wisq tieħ il-qalb dwar prospetti għall-elezzjoni ġenerali jmiss. Bernard Gregg irid jara kif se jbiddel dan billi jintroduċi lura il-ħeġġa u l-fervur fost l-attivisti fost il-grassroots tal-Partit Nazzjonalista li daw jemmnu li l-partit għandu ċans. L-editur tal-illum saħaq li l-Partit Nazzjonalista għandu jkun inkumbatur ta' idejat anke permezz tal-ferat taż-żgħażagħ position papers wara diskussjonijiet mal-imsieħba soċjali.